Statistika ġdida pubblikata mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika ura li l-pagamenti bil-kard tal-bank f'Malta żdiedu matul din is-sena b'Awwissu tal-2025 ikollu l-ogħla valur ta' pagamenti bil-kard f'dawn l-aħħar 4 snin b'valur totali ta' 596 miljun euro. Min-naħa l-oħra frar tal-2022 wara l-inqas użu tal-kard tal-bank f'valur ta' 241 miljun euro. Matul l-aħħar 4 snin ix-xhur tas-sajf rew l-ogħla użu tal-kard tal-bank biex xahar ta' Awwissu dejjem ikollu l-ogħla livelli. Skont l-NSO dan probabbilment jirriżulta mir-ritmu ekonomiku u turistiku tal-ekonomija Maltija. Din l-istatistika wrid ukoll il-ħwienet mhux speċjalizzati bħal supermarkets għandhom l-ogħla dipendenza fuq il-kards tal-bank b'60% tal-beħ totali tagħhom isir permezz tal-kards tal-bank. L-NSO stqarrew ukoll li fis-settur tar-retail 89% tal-pagamenti bil-kard tal-bank isiru permezz ta' point of sale minkejja li għad kbir ta' bejji jipprovdu l-għażla li tixtri online. Min-naħa l-oħra derċar li meta n-nies imorru jħallsu għall-petrol, 70% xorta jħallsu b'metodi oħra li mhux bil-kard, b'30% biss jħallsu bil-kard. Derċar ukoll iż-żona tal-Port tat-Tramuntana għandha l-ogħla użu ta' pagamenti permezz ta' point of sale f'kull industrija b'valur totali ta' 660.6 miljun euro. Fil-waqt li ż-żoni ta' Għawdex u Kamuna huma l-inqas li jħallsu permezz tal-magni tal-point of sale b'valur totali ta' 240.2 miljun euro. Minkejja li għandhom l-inqas livelli ta' pagamenti bil-kard tal-bank, Għawdex għandhom l-ogħla numru ta' merkanti li jaċċettaw pagamenti permezz tal-kard tal-bank bil-livell ta' 68%. L-istatistika wrid ukoll il-lokalitajiet bl-ogħla użu tal-magni tal-POS huma ż-żoni turistiċi, partikolarment ta' Sliema u San Ġiljan, kif ukoll iż-żoni kummerċjali bħal Ħal Ormi u Birkirkara.